Album ritratti, Lura Fiz-Zmien, Lura Fiz-Zmien, Pajis Motior, Millina Fiz, Millina Fiz, Tit Habat Mio, Blamatrit, Bokem Nishti, Imparal Ftit, Lier Jada Fiz-Zmien, Melgi, Lier Jada Fiz-Zmien, Melgi. Din hija t-tielet u l-aħħar parti tal-programm Lura Fiz-Zmien. Se naraw f'din il-parti dawk il-locos, dawk il-magni tal-ferrovija ta' Malta, kif isiru, kif saru fil-qasir ma' Tarċisjo Xerri? Propjament, jien irid nagħmel sitta. Sitta, u inti kemm għamilt sissa? Jien għamilt sissa, għamilt tlieta. U jien il-proċess ta' raba' waħda, all right? Il-proċess ta' raba' waħda. Sewwa. Biex ikollna s-sett kollu tal-ferroviji li kellha Malta. Kif rifadellek nej oħra barra din ta'? Baqa' li tnej oħra. Tnej oħra nar ikbar minn dieġ, jiġifieri fihom x'tomod. Bżax, bżax tajjeb sinjal tajjeb, isma' li daqsxejn. Spjegalna daqsxejn x'inha qed narawnek il-magna. L-opinjoni tiegħi kemm taqgħada, ma nafx jien spjegali daqsxejn. Din hija l-proċess tagħha huwa lest. Issa ġust kemm naqbad u naqgħadhom flimkien. Però spjegali ftit jiena x'ina nara għal dawk il-telespettaturi li ma jafux, ma jifhmux. Mela. Mela, spjegali ftit. Ir-roti jidhru li huma roti. Ir-roti jidhru li huma roti. Ħanibda minn din naħa. Mela hawnhekk għandek il-gabina u t-tankijiet. Alright. Tajjeb, bit-trimmings b'kollox. Ok. Tara trimmings hawnhekk. Mal-gabina, mal-matwiqi u mal-tankijiet. Hawnhekk qed tara x-xazi tagħha jew l-andar. X-xazi huwa l-qieħ. Huwa l-qieħ fuq x jintrabat kollox. Sewwa. Propjament qiegħed kifinu issa. Ok. Qed tifhimni? Din hija l-plejt tagħha. U di teħel datta li mod. Alright, ok. Tiġi hekk. Sewa, u mbagħad għandek il-boiler. Right. Il-boiler tiġi hekk. Għandek il-firebox tiġi quddiem. Dawn it-tnej li qed taraw hekk, dawn huma send boxes. Alright. Għax biex ir-roti jaqbdu kienu jitfgħu ir-ramel fuq ir-rejl. Biex ir-roti jaqbdu, għax ħadit ma ħadit kienu kun hemm ċertu slippage. U mbagħad għandi hawnhekk għandi s-saqaf bis-suffara sewwa. Tajjeb. Hawnhekk qed taraw il-piston u ir-rod tal-piston u ċilindru. Sewwa. Tifhimni? U daw jeħlu accordingly hawn taħt skont. Kif suppost għandhom jaħlu. Din hija ċ-ċumnija teħlaw fuq. Daw kollox jeħel bil-viti, kif qed tarawgħu. Inti lassejt il-viti wkoll, kollox preparat. Kollox bil-viti. Alright. Tajjeb ukoll. U din hija d-dawm tidħol hawnhekk. Teħel bil-viti wkoll għax trid iddur, nista' tinżel għax hawn il-vitaw. Tajjeb. Hawnhekk qed tara x-xaftijiet, għaw daw it-tliet xaftijiet li jaqdu mar-roti, ma daw is-sitroti li huma kollha ndaqs. Tajjeb, din hija l-bieba tal-firebox li tidħol ġol l-gabina ġewwa, magħmula b'tali mod biex il-vit għax hawn jaqbad bil-vit. Tajjeb, biex jaqbad mal-boiler. Għax huma jaħlu bil-viti anki il-smoke box jaqbdu bil-viti. Din hija il-valve, l-expansion valve jidħolgħu. Tajjeb, di teħel parti minn quddiem il-handle, ir-rails li jdur u jaqbad ma' daw. Tajjeb, u daw huma li jaqbdu mar-roti id-driving rods. Tal, all right, okay, aha, tajjeb.
Efimni, il-proċess huwa twil, kemm ilek li bdejta? Dik issa inni li bdejta minn Ottubru. Ottubru tas-sena l-oħra. U da kollox, da kollox idejk, xogħol idejk. Da kollox bidejja. Allura pereżempju ċilindru, kif ġibtu tont? Iċ-ċilindru ġibtu tont minn fuq il- għandi l-lejt hemmhekk. Ok. Armat inti, armat tajjeb. Armat tajjeb, kull ma għandi. Li għandek bżonn, ħassibu u tirraq tagħmel. Għandi bżonn ċertu għodda ma m'għandix. Milling machine m'għandix jiġifieri, għalhekk nagħmel kollox bejn. Imma xorta qed tasal biex jiġri jagħmel it-tisa l-oħra, it-tisa l-oħra ġiġa rajnihom, u t-trasfettaturi rawhom ukoll meta kienu wkoll fl-esebizzjoni. Għandek kurżi tajjeb. ċħajrek li jinti taqbada delizju ta' train? Daka storja twila. Storja twila, ġimiddejem għobbom il-ferroviji. Meta kon zaħir. Allura, unbat, ifimni, meta kon zaħir, ġiviri bdejt ferrovija tal-lob. Unbat, jaddu periodu sakemm. Tikber daqxej u taqbad taħdem, allura jżek donob titilqu. Għed tifhem. Mbagħad għall-ħabta tan-1980 ġiet sajjetta fuq jiġifieri u bdejt nġemma l-ferroviji. Insomma, għamilt layout. Tibda mill-affarijiet iż-żgħar biex ngħidu hekk, bdejt mill-affarijiet iż-żgħar. Tibda mill-affarijiet iż-żgħar. Ferroviji lesti jiġifieri jaħdmu bid-dawl. Ġuna tagħlum qed taħdem il-magni taħdem. Però mbagħad ġi moment, da fil-1984, ġi moment, kont ġi dak il-ktib tal-Malta Railway fejdi, u l-ewwel ma bdejt bil-number one. Okay. Battu bdejt naħdem il-number one, u daħal dak il-ċajdulu fejk. Entuzjazmu. ċertu entuzjazmu, għat sa daw along the years. Irrit namilom, irrit namil il-set kollu. Issa, apparti għax inti għonek għadna maħniċ l-esti, sa' għada għazet t-izbuħum? Le. Di jek? Di. Għajdena. Di peress li t-ġa moħta il-for ta' qabila. Ok. Għax di kienet, di propjament kienet, sed il-tank, bit-tank. Spiega għanna f-sidda xeħt, nara għalek il-ritrat jena, xeħt maħseb jena u l-mappa. Għanara, xeħt il-mappa, il-design, il-pjanta, skużani. Di propjament ġitek, sed il-tank, bit-tank, fuq il-boiler. Sobo. Tajjeb? Din mbagħad wara Fiz-Zmien li għamlet taħdem fuq il-linji. Mhux żmien twil ta' ġifieri u bdiet tihom il-problemi. Allura ddeċidew daħluha fil-workshops li hemm il-Hamrun. Tajjeb, u ddeċidew u għamlula t-tankijiet fil-ġemp. Għamlula t-tankijiet fil-ġemp. Il-bqija kollox baqa' l-istess, l-undercarriage. Taħħaw il-xazi biex niftaħu, baqgħu l-istess roti u kollox, kull ma modifikawla, naħawla ċumnija xi ċumnija ta' di differenti minn tal-oħra. Tajjeb, naħawla l-expansion, il-valf minn hawn għamlula fuq wara, qed tifhem u għamlula l-steam dome fin-nofs. Li hija di, l-steam dome. Ċisju, il-pjanta li għandek f'idejk. Inti għamilta? Daw iju, jena ħriċtom. Inti ħriċtom u kwar, tajje.
Lura Fiz-Zmien wasalna fl-aħħar tal-programm tagħna. Nispera li dak kollu li kellna likom illum oġobkom. Jiena nfakkarkom illi din l-esibizzjoni destinazzjoni Hamrun is-sitt waħda tal-2019 tkun miftuħa għal pubbliku nhar is-Sibt 19 u l-Ħadd 20 ta' Jannar 2019. Aħna nkunu għaw qegħdin nistennowkom biex nitkellmu magħkom. Grazzi li kontu magħna. Ma bali xej ħlief illi f'isem Margaret Borch u f'ismi Paul Gallia insemmikom u nixtieqlkom il-ġimgħa t-tajba. Fiz-Zmien mil-ġdid Album ritratti Lura Fiz-Zmien Pajjiż motiqor Millina fien Titħabbek miegħu Bla ma trid U kemm nixtieq Ara l-ftit Li jerġa' dak iż-żmien mil-ġdid Ġadak iż-żmien mill-ġdid.